Il-15 ta' Awwissu hija data ferma l-qalb il-Maltin. Fil-waqt li l-Knisja Kattolika tiċċelebra l-festa ta' Santa Marija, din id-data tfakkar ukoll waħda mill-aktar ġrajiet importanti fl-istorja ta' Malta, il-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija fl-1942. Matul it-tieni gwerra dinjija Malta kienet qed issofri attakki kontinwi mill-qawwiet tal-Assi minħabba l-pożizzjoni strateġika tagħha fil-Mediterran. Il-bombardamenti ħallew lil pajjiż bi provvisti skarsi, filwaqt li eluf ta' Maltin kienu jgħixu fix-shelters u jiddependu fuq ikel bir-raxin u l-Victory Kitchens. Is-sitwazzjoni tant kienet kritika li Malta kienet qrib li ċċedi jekk ma jaslux provvisti ġodda. Għalhekk tnediet Operation Pedestal, konvoj ta' 14 bastiment merkantili bi preżenza militari qawwija. Minn dawn 5 biss innexxilhom jaslu Malta. 3 vapuri daħlu fi-13 ta' Awwissu, ieħor fl-14, filwaqt li fil-15 ta' Awwissu wasal l-aktar wieħed importanti, l-SS Ohio. Kien il-Malti Lorenzo Attart mill-Birgu li ħarriskju daħħal dan il-bastiment fil-port li kien nofsu marra minħabba l-attakki li ntlaqat minnhom u biż-żejt kollu abbord li jagħmlu bħal qisu bomba fuq il-baħar. L-istoriċi jqisu din il-ġraja storika tal-15 ta' Awwissu tal-1942 bħala żvolta fid-destin ta' pajjiżna u eventwalment tal-gwerra hekk kif il-forzi Allejati kellhom biżżejjed riżorsi biex joperaw. Dakinhar il-Maltin marru f'kull rokna tal-port il-kbir biex iselmu l-wasla tal-bastiment fl-isfond ta' kant u daq tal-kanzunetta Rule Britannia. Malta kienet fit-tarf li ċċedi, iżda din il-wasla bil-provisti fistret nifs qawwi ta' tama u kuraġġ waqt li wrid il-qlubija tal-poplu Malti u Awċi.